Min jiddeċiedi li jbieħ id-dar li għandu u jixtri dar oħra se jkun qed jiffranka 3,000 euro minn fuq it-taxxa tal-boll. Dan hekk kif fil-baġġet tas-sena d-dieħla, il-Gvern nieda l-iskema tas second time buyers li tħeġġeġ u tgħin lil dak li jkun biex ibih daru u jixtri dar oħra. Aħna qed ngħidu li dik il-familja li kellha proprjetà tagħha u llum dik il-proprjetà li dak iż-żmien kienet taqdi l-bżonnijiet tagħhom kemm il-bżonnijiet tal-familja, daqs tal-familja kif ukoll forsi kienu jifirħu dik il-proprjetà. Illum qed ngħidulhom jekk biħħu l-proprjetà tagħkom u tixxu t-tieni proprjetà hemmhekk ukoll tiffrankaw mill-ħlas tal-boll ta' 3,000 euro. ċerti jiena li se jkollna ħafna persuni li jew forsi kibru fl-età jew kellha id-dar saret żgħira li li se jmorru għal second home u allura jkunu jistgħu jibbenefikaw minn din l-iskema. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u s-Suq tal-Proprjetà Chris Saġus qal li skema bħal din se tkun qed toħloq stok ġdid ta' proprjetà affordabbli minħabba li iktar familji se jitħajru jbigħu tagħhom u jixtru l-ġdid. Spjega wkoll li l-iskema tal-first time buyers ġiet estiża wara s-suċċess li kellha fl-aħħar snin. Kull min jixxi l-ewwel proprjetà tiegħu jiffranka il-ħlas tal-boll għall-ewwel 150,000 euro li tkun tiswa proprjetà u qed ngħidu li kull persuna li tixtri l-ewwel proprjetà tiffranka 5,000 euro. Aħna ċerti li kull min jixtri l-ewwel dar tiegħu żgur li se jsib x'jagħmel bihom dawk il-5,000 euro. Tajjeb li ngħidu li mindu bdiet din l-iskema daqs 3-4 snin ilu kienu 11,300 proprjetà li nbigħu taħt din l-iskema. Skema oħra li kienet ta' suċċess kbir tant li nbelet fi ftit żmien kienet dik ta' irrestawra darek b'finanzjament ta' 8 miljun euro. Għalli għal din l-iskema applikaw 800 persuna 300 minnhom first time buyers. Aġus ħabbar ukoll li bħalissa qed isiru taħdidiet biex dokumenti tad-dipartimenti tal-artijiet jinqelbu kollha kemm huma b'mod diġitali.